Għall-eks Ministru Nazzjonalista Carl Mifsud Bonnici ħadd li Florenz Gonzi mu kapaċi jmexxi f'dan il-mument. Iżid iżda li l-Partit Nazzjonalista għandu l-iżvantaġġ preżenti ta' membri fih danu li m'għadhomx fit-triqtu u li tilfu l-boxla għal Mifsud Bonnici. Madankollu skont Mifsud Bonnici, il-Partit Nazzjonalista għandu vantaġġi ferm akbar, fosthom dawk li sejjaħ bħala l-abilità u l-esperjenza indiskussa ta' tmexxija tal-kap Lorenz Gonzi, b'referenza għal dak li għamlu Franco De Bono, Jesmint Muljetto, Jeffrey Pulicino Orlando. Carl Mifsud Bonnici qal li dak li qed jiġri bħalissa huwa riżultat ta' lejra ta' diversi. Nafuha, irridu biss nikkumbattuha bis-sewwa mingħajr ma nwieġbu f'azzjonijiet żbaljati għal dawk li lejra tikmanda, tanna l-eks Ministru Nazzjonalista. Id-deputat Franco De Bono iżda huwa tal-opinjoni li huma l-ministri li jridu jġorru r-responsabilità għall-iżbalji li għamlu. Bħal Ministru Joe Bentwagons versus Ambulance Kassar, Austin Minna Pipigat, Tonio Montobello Fenek, Dolores Family Minister Kristina u Carm Unacceptable All in the Family Ġamburi, Mifsud Bonnici għal Franco De Bono fuq il-blog tiegħu. Dwar Carl Mifsud Bonnici, De Bono qal li dan kellu jġorri responsabilità għall-inkompetenza u tmexxija ħażina tiegħu bħala Ministru tal-Ġustizzja. Sa mill-ewwel ġurnata jien insistejt fuq il-kontabilità u kull Ministru jrid iġorr il-konsegwenzi ta' emilu u ta' dan l-istorja qatt trid tiġġudikana għal Franco De Bono li żied li wara kollox huwa l-Prim Ministru li dejjem jgħid li kulħadd irid iġorr il-konsegwenzi ta' emilu.